Eucharist differente ħafna minni, għax Eucharist huwa karattru spontanju ħafna. Hemm ħafna affarijiet f'Eucharist li naħseb li huma iljien li nixtieq inkun. Jiena nixtieq li nkun dak il-bniedem li minteressa nies, xi jaħsbu n-nies, li ngħid dak li nħoss li għandi ngħid. Li nagħmel dak li nixtieq li nagħmel mingħajr ma noqgħod ninkwita wies in-nies jaħsbu x'ma jaħsbux. You don't know shit when you say it, hemm ħafna. Dak jien mhux jien, dak jien ngħidu tal-partit jien, jien u l-bank. I'll show you, eh? I'll show you. Jien ma tantx nipprepara. Tinsema stramba u speċjalment jekk nipprova imur naqra lura fi żmien jiena tip ta' teatru li kont nagħmel ħafna. Kont nemmen ħafna fi preparazzjoni kbira fejn tkun f'kontroll assolut ta' kull muscle ta' ġismek. Mbagħad biż-żmien bdejt napprezza iktar kemm importanti l-onestà u l-spontanjetà fix-xogħol li tagħmel. U run away from Romania to be with the cowboy, eh? As if I was beautiful and you were a stupid boy with fire in your pants. L-ewwel ġurnata tal-filming niftakar kienet daqsxejn diffiċli għax bdejna b'xena kbira ħafna, x-xena fuq il-bejn. Għax ma tmux istakkar dik il-mikrofonu! Niftakar f'xemx taqlil bajtar. Kien bidu wiebes, l-ewwel ġurnata kienet daqsxejn diffiċli. Bħal esperjenza kienet esperjenza inkredibbli għax. Ma ħaġa tgħallimt ħafna. Imma anke l-atmosfera, għalija kien proġett speċjali ħafna, warari ħafna li kollok il-privileġġ li taħdem karattru bħal dan. Qed tiddilja ma' nies li għalihom tajjeb qatt mhu tajjeb biżejjed, jibqgħu jorqmu, jibqgħu jirranġaw, jeditjaw u dik hija xi ħaġa li skont hija imprezzabbli. Jiena naħseb li tajjeb li taraħ dan il-film għax tieħu gost taraħ. Hija naħseb li iktar iktar fattur importanti, le? Jiena kieku għal dik ir-raġuni mmur naraħ il-Limestone Cowboy.